Hekk kif wara diversi xhur ta' stennija aktar kmieni f'Ġunju bdiet l-Euro 2020, issa din il-kompetizzjoni daħlet fit-tieni fażi tagħha. Net News isibt filgħodu żar il-Belt Valletta fejn staqsa lin-nies dwar min jaħsbu li ser ikunu iż-żewġ timijiet li jagħmluha għall-finali. Għaddu daqsxejn peress li l-aħħar 16 hemm it-Taljani number daqsxejn 1, hemm il-Ġermaniżi mhux imbilli ġara li ġara issa jsibu ċans. L-Ingliżi up and down ġilijek u ġilijek, u hemm l-Ispanjoli ma tixtagmihom qatt u l-Franċiżi wkoll. Ma għadu daqsxejn sakemm jiġu l-aħħar 8, għadu daqsxejn kmieni. I don't know for the second team, but I'm sure France will be in final. Pat Italjani mill-Franċa wkoll, Franċiżi, l-Ingliżi mhux qed timpressjonani xejn bħalissa, ma kieku sabiħ Italja, Ingilterra, Malta, Portugal u l-Ġermanja. Ġermanja u Italja. Jiena naħseb hemm ċans li però ġew flimkien issa ġiet final ta' nhar il-bita jilagħbu l-Ġermaniżi u l-Ingliżi, għax jiena ngħid li l-Ingliżi qatt irridu juru t-tajjeb tagħhom. Għax għadu naqra kmieni issa kontra l-Ġermanja naraw. Però jekk jgħaddu l-Ingliżi kontra l-Ġermanja, ngħid li għandhom ċans jiġu mal-ewwel erba'. Belgium u l-Italja. L-Ingliżi mal-United jien. We are the people we've been waiting for. Intant kienu diversi dawk li stqarrew magħna li kienu qed jistennew biħġarhom din il-kompetizzjoni anke minħabba l-fatt li l-pandemija tal-COVID-19 affettwat ukoll l-isport. U kif jgħidu t-tiġrija tal-barkun, hekk kif kull tim li jagħmilha mal-aħħar 16 għandu ċans li jasal sal-finali ta' din il-kompetizzjoni li se ssir fil-11 ta' Lulju f'Wembley Stadium f'Londra. Xerrawna De Bono għal Net News mill-Belt Valletta.